Dan huwa gvern li qed ibabas mal-ġustizzja, il-libertà u d-demokrazija. Hekk saħaq il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt intervista li saritlu mill-avukat Frank Psajla waqt il-programm Newsdesk il-ġimgħa filgħaxija fuq Radio 101. Simon Busuttil spjega l-periklu meta l-gvern jibda jilab mal-ġustizzja. Għaliex meta tmiss il-ġustizzja, tmiss il-libertà. Meta tmiss il-libertà, tmiss id-demokrazija. Jekk tmiss id-demokrazija ma jibqalna xejn. Ma jibqalna xejn. Huwa qal li dan jidher fil-mod kif il-gvern qed ikaxkar saqajh fil-każ tal-impeachment tal-imħallef Farrugia Sacco, kif ukoll fix-xhieda li qed tingħata fil-Kumitat tal-Privileġġi. Simon Busuttil saħaq li x-xhieda li qed tingħata fi ħdan dan il-kumitat tkompli toħroġ aktar biċ-ċar li fil-każ ta' John Dalli kien hemm intħil politiku. Il-bieraħ kellna xhieda ċarissima tal-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo illi għamilha ċara dan, illi qal sakemm kien hemm investiga l-każ ta' John Dalli mill-bidu u wasal għal konklużjoni illi jresqu l-qorti, illi kien jaf bil-braj billi kienet għaddejja bit-tixħim, bl-attentat ta' tixħim illi kienet għaddejja. Kien ser jresqu l-qorti. Allora l-mistoqsija tqum mela għaliex ma ressaqtux? Għaliex John Dalli kien imsiefer? U għaliex il-mument illi ġi, John Rizzo nqatatlu rasu. Minn min? Mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Simon Busuttil fakkar li kif inħatar Peter Paul Zamid bħala kummissarju tal-Pulizija dan waqqaf fil-każ kontra John Dalli li ftit wara inħatar bħala konsulent tal-Prim Ministru. Il-kap tal-Oppożizzjoni saħaq li dan wassal biex xejjen il-fiduċi tan-nies fil-Pulizija. B'referenza d-deċiżjoni tal-Gvern li jipposponi l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, Simon Busuttil qal li din id-deċiżjoni tmur kontra d-demokrazija u dritt li l-elettorat jagħmel l-għażla tiegħu. Għaliex meta għandek elezzjoni iffissata, qiegħda hemm trid issir li jiġi Prim Ministru jaqbad u jneħħiha isu xejn mhu xejn, jgħid b'xi skuża jew oħra għax hekk u għax hekk mela nneħħuha. Dik qed tmur kontra d-demokrazija li l-nies, l-elettorat, iċ-ċittadini għandhom dritt jivvotaw, jiddeċiedu, joħorġu huma jagħmlu l-għażla. U l-Prim Ministru jrid ineħħilek dan id-dritt. B'referenza għal każ tal-ħtif ta' Martin Gallia, il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa jekk il-poplu Malti kellux isir jaf dan il-ħtif mill-medja u wera d-diżappunt tiegħu għal dak li ġara wara meta l-gvern ta' verżjoni differenti minn dik li ta' Martin Gallia nnifsu. Kellek sitwazzjoni fejn għandna verżjoni li qed jgħid il-gvern ta' x'ġaralu Martin Gallia u verżjoni li qed jgħid Martin Gallia u inti l-min ħatemmen. Il-min emmen, xieġifieri f'pajjiż demokratiku ikollok il-gvern illi jgħidlek dan mhux vera nħataf ostaġġ, dan mhux vera ssawwat, dan mhux vera hekk, x'inhi? Wara dan li għadda minn dik it-trauma, ser tgħidlu dak li qed tgħid inti m'intix vera? Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar it-tibdil li sar fl-istrutturi tal-partit u qal li xorta hemm sfidi li jridu jiġu indirizzati fosthom l-aġġornament tal-politika tiegħu, it-titjib fil-medja u s-sitwazzjoni finanzjarja li għadha sfida kbira. Simon Busuttil ħabbar li f'Settembru li ġej se jkun qed iħabbar l-ewwel grupp ta' wuġuħ ġodda li se jkunu kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. U fakkar li l-fest tal-Indipendenza imtellajn mill-Partit Nazzjonalista se jsiru bejn is-16 u 19 ta' Settembru biex imbagħad il-poplu Malti jiċċelebra din il-festa bħala poplu wieħed fi ċelebrazzjoni uffiċjali tal-Istat fl-20 u fil-21 ta' Settembru.